post viċin tax-xatt, iżda m'ammur kważi qatt. Il-grada tiklet bil-melħ u biż-żmien, min jaf kemm ħabtet ix-xemx fuq dal-bibien. This is Kwartak Tib, 15 minutes of Malta's most loved books, brought to you in our special podcast by the National Book Council of Malta. This book of poetry, De Profundis, by Doreen McAuliffe, is read by Nadia Mifsud. Meditazzjoni. Għalkemm dawn il-versi mhumiex ħlief esperjenzi, verità u reliġjon, xorta ma bidlux id-destin, xorta ma ċaqalqux in-natura, xorta baqa' kollox qisu ma ġara xejn. Għax dawn huma biss il-biki, l-imrar u l-ħajja ta' ruħ li bija u mingħajra id-dinja tibqa' ddur u li setet ma għexitx u setet ma tweldiċ u setet baqet sikta. De Profundis. Meta nsejjaħ l-erba' spirti tal-vant, punent, f'nofsinhar jew tramuntana imnejn jeddet il-ħares ta' ħajti u l-ombra eterjali minn wara dari, ma tridnix inħares leja jew naqa' wiċċi fl-art f'ġiħalla li ħalaq dan kollu, m'hemmx iktar jew eqqel mumenti minn dawn bħal meta nħares f'wiċċek. Fl-istilel pjaneti allat, jew l-erf koral ta' raġel, nista' mmur kull lejl li fih inħossni mejta u ma narax ħlief loqsma jħaddru tal-univers li tani Alla biex minnu m'għandi xejn. U nibki fuq l-ilmijiet, u nibki fuq l-artijiet u l-ġbla kollha mar-riħa tal-bħur jaqbad ġo kamarti fi xmajjer żverġnati tal-jien u l-jan. Jew kull meta tiġi l-estażi u jerġa' jfiġli wiċċek mill-irħam Biżantin u nerġa' nkanta mantra b'dilanja tal-mara ċelesti għax moħħi baqa' sħiħ. Tetelestaj, tetelestaj. Kull lejl noħlom bik minn qux fil-fidda bajda u d-deb Afrikan ta' gburitek. Ma tċekkinnix ja torri ta' seħer, tiġbidnix ftit ieħor lejk, jew inġarfek bil-qilla ta' bewsa li batlek maħuta ħawiefa minn spirtu żvintat u nagħmlek tat-tafal li niġbor mixmara lodija isserreb ġo moħħi mas-seba' divini għal 7 darbiet. B'siġil ta' Salamun edha nweldek mill-ġdid għal ħajja ta' barka li ħaqqek. Fl-istilla qed tikteb destin ġej minn Alla u lili waqqani fit-triq ta' Damasku bid-dawl tal-uġieħ iħeġġeġ f'għajnejk max-xafra qalila tqattalek imsarnek taħt siġar tal-palm arwina ninħaraq fuq id-batija tiegħek ja Alla li flaħt twaqqa' il-bniedem bil-leħħa ta' dawlek. X'fettillek inżilt minn saltnatek għal bewsa vili tiegħu. U kaxkart mal-kundanna lilna li bqajna ninħarqu fin-nar minn xura salib kif ħlomt int għal wieħed li suppost irranġa kollox. Tistennix mirakli minn Anna
li maħniex għar l-ispettri żlugati tan-nisa u rġiel li darba sawwart int fil-moħħ kozmiku tiegħek. Univers mingħajr wiċċek bħal dinja bla xemx. Qed tara kif aħna nixxenqu għal nifsek x'imkien ġo sidirna. Onfħilna ja Spirtu Qaddis, woħroġna mit-tubi tat-tafal fejn weħilna bl-abort fatati li bnew id-destin marġiel ta' ċelluloide u ħobna kif wetna li lin mill-qawsalla tad-deb li qatt għadna marajna u tajjar fuq rasna ir-riefnu tal-bidla li għada ma ġietx. Għax jiena nitolbok bħal dawk li mdawlin li jaħirqu l-imsiemer tal-qronfol marriti moħbija fl-irjieħ. U nerġa' nitolbok bħal bojot u l-ħomor u s-suwed u s-sofor tal-art li ħarsu lejk minn tarf sa tarf tal-art bajnejn li ma jinsewx bħal anġli assisa tal-mirra. Qalbi tingħalaq bejn żewġ ħaġriet tal-lambar luċenti opal f'għajnejn Alla. Qed tara mulej kif jiena ma ninsiex. U x-xemx f'nofsinhar terġax turija wiċċek bis-seta selvaġġa li sraqt mill-Eġittu. Ġwen ħajja bħal tajkla m'għadhomx. Il-biża ta' żmien u anqas biża minnek. M'intix Alla li ridtek kif ridt lili nnifsi taħt silla qawwija. U l-wiċċ qed ibati bl-araq maħsul. U d-demm tal-ħtija tiegħi ja Alla li semmewk minn twelidi għax ħassist li fuq rasi daċ-ċirku li ebda demonju ma jasal ifarrak waqt rid. Ħallini nibbiż daqs iż-żonqor, ħallini naħdar bħal żebbuġ u norqod f'tebut biex noħlom b'ċellini igedwet is-seħer u jqajjem mill-loqbra spirti u demonji bid-daqq ta' mħabbtu mejta. U insir il-mara ħatja li nara fir-raġel bejatu b'wiċċu li la ifiġli kuljum kundanna mis-sema bil-fidda ma' stizz jew l-alabastru sinjur bħal farawni. Ja għaref ta' ruħi ma tridx timtet mi bis-saħħa taħt sidri fuq l-araq ta' ġbini fis-sodda ta' żmien. Arah mifrux qudiemna bil-ħmura Afrikana tal-uġieħ li nara f'għajnejk u nożżok ġawra tal-qamar eqdes mill-Budda mit-tempji tal-ġenna nirvana ta' ġmiel ja sbejjaħ tal-oqsma astrali ja anġlu divin bir-riħa tinċens u l-balzmu ta' Żott. Nixħitlek il-vermilju u nċabsek kollok aħmar flok torċa umana. Ma nħallix anqas l-Alla jerġa' jpoġġik għax int il-ħaruf li titlajja fl-eliqi tal-latman. U qalbi tixelek bil-mantra u moħħi jafdak bħal tarbija lill-omma. Intellek mill-baħar imlibbes bil-perli tal-illa moħbija fil-kranju ta' rasek Prussjana. Tfakkarni f'ruħ Wagner u l-biki ta' Goethe. Ja spirtu tal-ilma beatu, kem tlellex f'għajnejja bħad-dawl tal-opal. Unħobbok. Xi tfisser għalik dilajta li ħarġet mill-ġenna tal-lut, bħal lut imkeċċija minn dari, niġġerra fuq l-ibħra, taħt stilel demonji fis-sakra tas-sess li ma nistax nisraqlek. Bħal saħħar li kastrat, bl-ilma u ż-żejt fuq ġbinu minn gbejħ. Jiena martri miegħek, ja raġel li rajtek il-lejla tad 9 pjaneti allat bħal maġi tal-vant madre perla
zbuħitek samrana teddidli l-ħitan tal-ispirtu u taħsibx li għadmi se jitċaqċaq kull meta l-uġieħ jinfaqa fajnejk u moħħi jiddelleg bil-grazzja li Alla ma tanix. Għax inti l-piramida ta' Keops u żmien ma jelbik xudumbara. Bħalajkla rumana setetek tivvibra f'rirkejjen tal-erf u l-palazzi u l-knejjes insara fejn tmur meta tista bħal tifel ħożbien. Ħireġ minn sidrek in-nifs ta' dbatija li tiġbor kuljum fis-sikta ta' ħajtek programmata. Għax bejnek u bejni hemm dal-fil ġej mill-kwiekeb għal-kwiekeb li jemnu fis-sara ta' risqek deċiż. U tajtek għadmi biex bih tħaffer għad-deb u tajtek is-sinsla biex tibni l-prinċipju li fuqu qed titla gburitek. Osiris sabiħ bl-imriżaq tax-xemx fuq wiċċek sultan, terġax taqsam li ruħi taħt qalbek tal-borra f'Apokalissi. Jekk erfek ta' Kristu, jekk ruħek ta' Krishna u ġismek ballut, ħarisli fajnejja, dmuħ ma fihomx u saru ambigwi bħal kwadri ta' Holbein. Kif nara lilek, Aziz daqs l-arpa ta' David tinqala mill-mewġ tal-antik fuq skejjen ta' ċedri u l-ħaġar prezzjuż, bir-riħa tal-alka fimnieħri, noħolmok u lissi, u newdnek, ħanini. Tad-deb u lavorju sirt, tiġbaħ li zingari u nibża għalik fil-ħolma ta' Apollo kaħlan bil-Merkurju għax ma nistax ngħidlek inħobbok. Mad-dajjes tal-lampara deħlin lura bil-ħut max-xitel tal-gladjol fil-ġonna ta' Marzu, inti blasfematiku u toħodni fil-ġenna ta' Knossos qalila bħal Delfi. Taqrali xortija fl-istilel ja raġel qaddis bħall-istilel u d-dawl fuq artal. U terġa fuq wiċċek tħallini jinsawwab mill-barka ta' Kamoa għal dak li ma ġarax mill-font. U bat il-lejl profond, il-lejla, u bat in-nifs profond, il-lejla. Maċċaf ċifa tal-bahar opak, x'naqralek fajnejk. Grada tiklet bil-melħu bizmien, min jaf kem ħabtet ix-xemx fuq dal-bibien.